meta jkollok politika stabbli tkun qed twassal għal aktar ċertezza. Hekk qalet is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri dwar iż-żieda ta' 4 ċentesmi fil-prezz tal-petrol u d-diesel, żieda li ħadd ma kienet jistenna. Ħanajdlek, meta inti jkollok politika iktar stabbli, tkun qed twassal għal iktar ċertezza fis-settur. Meta mistoqsija jekk din iż-żieda fil-prezz tal-fuel ix riżultat ta' hedging agreement li għamel il-Gvern, Deborah Xkembri qalet li ftehim dejjem se jkun hemm. Issa inti agreements dejjem ħajkun hemm, jiġifieri inti trid tara dejjem li jkollok l-aħjar illi tista' ġġib for a long period of time u dan il-Gvern dak li qed jagħmel. Iżda dak li għamel il-Gvern wassal għal żieda fil-prezz tal-petrol u d-diesel ta' 4 ċentesmi fuq kull litru. Dwar li fl-2011 il-Partit Laburista flimkien mal-General Workers Union kienu nniżlu lin-nies jipprotestaw fit-toroq tal-Belt Valletta kontra l-prezz tal-fuel, Deborah Xkembri wiġbet hekk. Però fl-2011, anzi, il-General Workers Union flimkien mal-Partit Laburista kienu ħarġu lin-nies jipprotestaw hawnhekk fil-belt minħabba prezzijiet għolja inklusi prezz tal-fuel. Ma taraħiex bħala kontradizzjoni li llum qed niġġustifikaw iżda fil-prezz tal-fuel dak iż-żmien riġna lin-nies jipprotestaw fit-toroq. Ħanejlek, id-dritt ta' protesta jiena waħda li meta kien hemm bżonn nipprotesta protestajt. It is a right, everybody does what he thinks best, imma fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern irid jaġixxi kif iħoss li huwa l-aħjar għall-poplu. Dak iż-żmien li saret il-protesta, il-prezz internazzjonali ta' żejt kien jiswa id-doppju ta' dak li hu llum. Iżda l-prezz tal-fuel kien l-istess bħal tal-lum il-ġurnata. Jiġifieri, suppost il-poplu għandu jgawdi minn traħħis fil-prezz tal-fuel u mhux ikollu żieda ta' 4 ċentesmi fuq kull litru.